F'intervista mxandra fil-programm Follow-up fuq One, il-President ta' Malta George Vella tkellem fuq diversi temi li ħabat wiċċu magħhom tul dawn l-aħħar sena u nofs li ilu bħala kap tal-Istat Malti. Il-President Vella beda b'diskussjoni dwar il-pandemija fejn sostna b'mod speċjali fuq it-teħid tal-vaċċin malli l-awtoritajiet jibdew laqmu lill-pubbliku. Jekk joffruwili l-ewwel wieħed li noħodha. Limit inti għandek tilqima illi hija prodotta minn kollha kemm huma biex ngħidlek laboratorji ta' ċertu fama. U mbagħad għandek l-Awtorità Ewropea tal-Mediċini li qed tirrakkomandalek li tittieħed għax saru l-istudji fuqha. Kif tista' dak li jkun tajlu toħodih? Dr. Vella tkellem ukoll dwar il-COVID wage supplement li fissru bħala mitqlu deb għal ħaddiema Maltin u Għawċin. Il-kumpaniji l-kbar, inti kollok tmur għandhom jgħalek isma' inti ma tafx li s-sales tagħna niżlu 50% jew 60%. Dawk li huma ngħidulhom aħna medium sized. Tajjeb, dak li huwa negozjant li għandu negozju għaddej li kien kapaċi tik donazzjoni qabellhom jgħalek isma' ma taf li x-xogħol tagħna. Imbagħad dik il-ħaddiema. Illi dawn jiena ħanajt li ma kienx il-wage supplement pereżempju li ħareġ il-gvern. Qed ngħidhom l-ebda propaganda u fatt li dan salva ħafna postijiet ta' xogħol. Meta kien mistoqsi fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni, il-President George Vella tenna li l-għajta Maltija dejjem kienet waħda ta' għajnuna u solidarjetà. Il-messaġġ tagħna kien dejjem bħalma kien tal-Greċja, bħalma kien ta' Spanja, tal-Italja, għajnuna biex nagħmlu l-ħadd ieħor. Dana kienet realtà li qatt ma seta' joħroġ minn da. Inti għandek territorju ta' ċertu limitu, għandek popolazzjoni ta' ċertu limitu u l-opportunità tista' toffri lil-barran il-min huma limitati. Il-President Malti taħarsa wkoll lejn il-passat u l-vjaġġ kostituzzjonali li dan il-pajjiż irnexxielu jagħmel b'suċċess. F'temp ta' kemm taraw. Għaddejna mid-tranzizzjonijiet kollha kostituzzjonali minn kolonja l-pajjiż liberu, pajjiż ħieles, Repubblika, speċjalment membru sħiħ tal-European Union, u dawn il-taqlib kollu sar veru jekk wieħed jiffoka fuq ċertu periodi jsib ċertu aggressività, ċertu dibattitu politiku, ċertu pożizzjoni tibsim ma' kudin, però fl-aħħar mill-aħħar imxejna quddiem. Il-President żvela kif aċċetta li jkun kap tal-Istat b'maġġoranza wiesa parlamentari. Għamilta tassattiva li jekk ma se jkun mill-inqas 2/3 ma naċċettax. Għalih li mbagħad kienet anonima u nirringrazzja iż-żewġ naħat tal-Kamra per tħossok iktar komdu meta inti qed titkellem mbagħad qed tisbet titkellem fiseb iż-żewġ naħat. Jiena mhix qiegħed banaħa waħda biss għax għadhom il-maġġoranza u eliġġewni, tifhem? Jiġifieri dik ittik ċertu sens ta' kumdità. Żgur mhux forsi, il-President ma setax ma jitkellimx dwar l-istrina, il-ġurnata wara l-miliet fejn il-poplu Malti jagħti l-kontribut tiegħu. Il-Malti għandhom qallu kbira fejn tidħol karità u fejn tidħol Community Chest Fund li jafu li l-flus huma accounted for, trasparenza, jafu għalfejn qegħdin imorru. Il-Maltin meta s-semmelhom il-mart, speċjalment mart tat-tfal, mart tal-kanser. U sfortunatament, sfortunatament kulħadd meta ħares madwaru jiftakar f'min jiġi minnu kuġin, sejju, ħuħ, ħallarżqat u liedek, kulħadd jaf li għadda minnu. Allura jgħidek isma' ejja nagħmlu dil-karità kollettiva, karità anonima, ħalli nagħtu dal-flus biex xi ħadd minna jkollu bżonn ma jsibhom. Ma setax jonqos li l-President jgħaddi messaġġ ta' awgurju lill-poplu Malti u Għawċi. L-iktar ħaġa li nawwera lin-nies jien bħalma dejjem ngħidulhom nawweralkom kollox, però l-iktar ħaġa s-saħħa. Għax minn is-saħħa ma tagħmel xejn.